Din id-darba kien imiss lil viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco u deputati George Pulicino u Rajin Kallus li jattakkaw il-pjan tal-Gvern tal-Enerġija. De Marco u Pulicino kienu fil-kabinett tal-Ministri li żied il-kontijiet tal-enerġija fl-ogħla livelli, iżda l-Pulicino dan il-Gvern raħħashom bis-saħħa tagħhom. Huwa evidenti li l-kontijiet traħsu għax l-impjant tal-BWSC tantu effiċjenti. Ma' Tonio Fenek, Ostingat u Simon Busuttil, George Pulicino dejjem iddefenda l-kontijiet u qabel li l-familji jħallsu aktar għad-dawlu l-ilma, iżda donnu issa qed jilmenta li ma roħsux biżżejjed. Ma tax 52 miljun tnaqqis lill-familji Maltin, taf ftit aktar min. Għalkemm anke hawn kellu żball għaliex il-familji frankaw ma' 30 miljun euro u n-negozji se jifrankaw 50 miljun euro. Mistoqsi dwar id-dejn tal-Ene Malta, Mario De Marco ma kienx komdu jwieġeb. Mhux kwistjoni ta' kemm kien id-dejn totali. Iżda mafuż b'aktar mistoqsijiet, il-Viċi Kap Nazzjonalista qal hekk. Naħseb iċ-ċifri, kulħadd jaf iċ-ċifri kienu jisemmaw. Semmaw tista' tieni ċifra. Ċifri li kienu jisemmaw huma 800 miljun. Inkom se sajduha. Sorry? Li jsemmi l-Gvern. Li jsemmi l-Gvern. Inti tista' tgħidli kemm ħallejtu dejn fl-animal. Hawnhekk illum ġurnata fl-oppożizzjoni. U wara li l-Partit Nazzjonalista qal li traħħis tal-kontijiet tad-dawl hija l-gimmick tal-millenju, id-deputat Rajin Kallus qal hekk. Illum l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tingħata raġun